Santum Verde lajša bolečino in oteklino pri vnetju v ustni votlini in žrelu. Pred uporabo natančno preberite navodilo. O tveganju in neželenih učinkih se posvetujte z zdravnikom ali s farmacevtom. Onitek zdravilni lak za zdravljenje zmernih do blagih glivičnih okužb nohtov. Brez piljenja, brez odstranjevanja laka. Onitek. Resne težave imajo lahko tudi enostavno rešitev. Pred uporabo natančno preberite navodilo. O tveganju in neželenih učinkih se posvetujte. Dear members, dear Europeans, it is truly an honor to welcome you to the European Parliament to celebrate the 20th anniversary of the 2004 European Union's enlargement, the largest single enlargement in the history of the European Union. To start, I would like to invite you to watch a short video clip where 10 young Europeans who were born in May 2004 in the 10 acceding countries to speak about what it means for them to be European. Come on.
určité akomodace způsob dál a pracovat stále sa. Unia Europejska jest dla mnie wspólnotą bardzo różnych ludzi, którzy dzielą wspólną historię, czasami piękną, czasami bardzo trudną, a także jest to eksperyment polityczny, bezprecedensowy historii, który da Europie najdłuższą pokoju. Myślę, że życie za 20 lat będzie wymagało dużo odpowiedzialności, biorąc pod uwagę mnogość wyzwań, które są przed nami już teraz. Ale wierzę, że sobie poradzimy. Ħallijiet ta' individwi f'din il-Kamra u miljuni ta' Ewropej madwar il-kontinent ma ninsaqat fejn kont fil-lejl ta' bejn il-30 ta' April u l-ewwel ta' Mejju 2004. 20 sena ilu kont il-Belt Valletta ma' eluf kbar ta' nies l-attenzjoni tagħna kollha ffukata fuq in-naħa l-oħra tal-43 kif għadna nifrajna fil-filmat. Konna qed notu l-minuti u s-sekondi sakemm Malta, flimkien ma' Ċipru, ir-Repubblika Ċeka, l-Estonja, l-Ungerija, l-Latvja, l-Litwanja, l-Polonja, l-Slovakkja u l-Slovenja issieħbu fl-Unjoni Ewropea. Dik il-folla enormi tibqa' stampata f'moħħi għal dejjem. Pajjiż sħiħ ħerqan għal futur ta' possibilitajiet ta' tama. Poplu li jara il-potenzjal tiegħu li seta' jħares il-quddiem b'ottimizmu. Sentimenti li dakinhar kienu jinħassu minn tant nies madwar l-Ewropa. Għal miljuni ta' persuni sħubija fl-Unjoni Ewropea fisret tiġdid, sens ta' burija, fisret ħaqda. Daqqa waħda l-futur ma kellux limiti, fisret sigurtà, fisret opportunità, fisret prosperità. Għalina fisret kollox. Niftakarni naħseb dawn il-ġenerazzjonijiet ta' Ewropej li għalihom l-Unjoni Ewropea kienet biss ħolma li issa saret realtà. Kif minkejja l-sfidi kollha irnexxielna nerbu l-biża' tal-passat u minflok inwittu triq tal-era ġdida ta' libertà, ta' paċi, ta' prosperità madwar il-kontinent. Fejn dak li qabel kien kontinent mifrut, issa sar ħaġa waħda. Mit-tramuntana għal-nofsinhar, mill-Lvant għal-Punent, mill-Baltiċi għal-Mediterran maqudin flimkien. U llum ġenerazzjoni ġdida huma n-nies tal-Ukrajna, il-pajjiżi tal-Balkani tal-Punent, il-Moldova u l-Ġorġja li qed iħarsu lejn l-Ewropa bl-istess sens ta' tama il-futur komuni.
Kif għamlet fit-tkabbir tal-2004 u fl-integrazzjoni tal-Bulgarija, il-Rumanija u l-Kroazja fis-snin ta' wara, l-Ewropa llum ma tistax tħares in-naħa l-oħra. Eżis ħbieb l-aħħar żewġ deċenni l-Ewropa tfaċċat sfidi bla preċedent. Imma flimkien irnexxielna nindirizzawhom u nerbuhom. Kien hemm momenti fl-aktar ċirkustanzi diffiċli li kien aktar faċli nirraħula għal rasna. Imma rresistejna. Għaliex fimna li minkejja l-frustrazzjonijiet u l-imperfezzjonijiet tagħha, l-Unjoni Ewropea hija l-aqwa garanzija għalina wkoll. L-effett ta' trasformazzjoni ta' tkabbir tal-Unjoni Ewropea fuq il-ħajja tal-Ewropej għadu jinħassa l-ġurnata tal-lum. Naraw u nħossu f'kull stat membru. Smajna dwar ukoll biż-żgħażagħ li jiena gwida ferm li huma kollha llum maqudin magħna llum. Drittijiet għal kull ċittadin, opportunitajiet għal kull persuna mill-kbir għaż-żgħar. Suq wieħed li qed isaħħaħ l-ekonomija, politika ta' koeżjoni li timplementa l-inventar għall-ugwaljanza. Is-sħubija fl-Unjoni Ewropea ma fissritx biss liġijiet ġodda fissret ferm aktar minn hekk. L-istess ħin l-għaqda ma tfissirx li kulħadd għandu jkun l-istess. Dik mhux l-Ewropa, aħna kburin bid-differenzi ta' bejnietna, bit-tradizzjonijiet uniċi, bil-kulturi, bil-lingwi, bil-diversità tagħna. L-aħħar 20 sena nistgħu ngħidu li huma prova proprju ta' dan. Pjuttost l-Ewropa tħaddar id-differenzi fil-waqt li tassigura li kulħadd ikollu l-istess opportunitajiet. Kulħadd għandu jkollu l-istess ċans, anke jekk l-opinjoni hija differenti. Dik hija s-saħħa tagħna u għalhekk l-misħubija igawdi kulħadd. L-Ewropa bidlet kull stat membru mill-2004, imma bl-istess mod kull stat membru bidel ukoll l-Ewropa. Illum magħna għandna uħud minn dawk l-individwi li kienu strumentali biex pajjiżhom jissieħeb l-Unjoni Ewropea u li fl-istess ħin għenu biex jibqu dan il-kapitlu straordinarju fl-istorja tal-Unjoni Ewropea. U allura fisem il-Parlament Ewropew, il-vuċi ta' ċittadini Ewropej li ringrazzjaw. Napprezzaw dak kollu li intom għamiltu. Nifhmu ir-responsabilità li aħna writna biex il-ħidma, l-impenn u d-determinazzjoni tagħkom nagħtuha aħna issa lill-ġenerazzjoni li jmiss ta' mexxejja Ewropea. Grazzi. As I mentioned earlier, we have with us here all the young people who appeared in the video who were either born on the 1st of May 2004 or just a few minutes before or after. These young people will ask each one of them a question to our guests. Tantum verde lajša bolečino in oteklino pri vnetju v ustni votlini in žrelu. Pred uporabo natančno preberite navodilo. O tveganju in neželenih učinkih se posvetujte z zdravnikom ali s farmacevtom. Onitek zdravilni lak za zdravljenje zmernih do blagih glivičnih okužb nohtov. Brez piljenja, brez odstranjevanja laka. Onitek. Resne težave imajo lahko tudi enostavno rešitev. Pred uporabo natančno preberite navodilo. O tveganju in neželenih učinkih se posvetujte.
first year Europeans, it is truly an honor to welcome you to the European Parliament to celebrate the 20th anniversary of the 2004 European Union's enlargement, the largest single enlargement in the history of the European Union. To start, I would like to invite you to watch a short video clip where 10 young Europeans who were born in May 2004 in the 10 acceding countries to speak about what it means for them to be European. Toto datum bylo velmi důležitým koncem bohatého rozdělení Evropy, ke kterému došlo v druhé světové válce. Prošli jsme si období prosperity a zažili jsme i krize. Všechny tyto zkušenosti pro nás byly důležité a pomohly nám se posouvat dál a pracovat na správě našeho státu. Unia Europejska jest dla mnie wspólnotą bardzo różnych ludzi, którzy dzielą wspólną historię, czasami piękną, czasami bardzo trudną, a także jest to eksperyment polityczny, bezprecedensowy historii, który da Europie najdłuższą pokoju. Myślę, że życie za 20 lat będzie wymagało dużo odpowiedzialności, biorąc pod uwagę nowe wyzwań, które są przed nami już teraz. Ale wierzę, że sobie poradzimy. distinti membri, kollegi, eżis Ewropej. Ħallijiet ta' individwi f'din il-Kamra u miljuni ta' Ewropej madwar il-kontinent ma ninsaqat fejn kont fil-lejl ta' bejn il-30 ta' April u l-ewwel ta' Mejju 2004. 20 sena ilu kont il-Belt Valletta ma' elmut kbar ta' nies l-attenzjoni tagħna kollha ffukata fuq in-naħa l-oħra tal-43 kif għadna nifrajna bil-filmat. Konna qed nogħdu l-minuti u s-sekondi sakemm Malta flimkien ma' Ċipru, ir-Repubblika Ċeka,
l-Estonja, l-Ungerija, l-Latvja, l-Litwanja, l-Polonja, l-Slovakkja u l-Slovenja issieħbu l-Unjoni Ewropea. Dik il-folla enormi tibqa' stampata f'moħħi għal dejjem. Pajjiż sħiħ ħerqan għal futur ta' possibilitajiet ta' tama. Poplu li jara il-potenzjal tiegħu li seta' jħares il-quddiem b'ottimizmu. Sentimenti li dakinhar kienu jinħassu minn tant nies madwar l-Ewropa. Għal miljuni ta' persuni sħubija fl-Unjoni Ewropea fisret tiġdid, sens ta' burija, fisret għaqda. Daqqa waħda l-futur ma kellux limiti, fisret sigurtà, fisret opportunità, fisret prosperità, għalina fisret kollox. Niftakarni naħseb dawn il-ġenerazzjonijiet ta' Ewropej li għalihom l-Unjoni Ewropea kienet biss ħolma li issa saret realtà. Kif minkejja l-sfidi kollha irnexxielna nerbu l-biża' tal-passat u minflok inwittu triq tal-era ġdida ta' libertà, ta' paċi, ta' prosperità madwar il-kontinent. Fejn dak li qabel kien kontinent mifrut, issa sar ħaġa waħda. Mit-tramuntana għal-nofsinhar, mill-Lvant għal-Punent, mill-Baltiċi għal-Mediterran, maqudin flimkien. U llum ġenerazzjoni ġdida huma n-nies tal-Ukrajna, il-pajjiżi tal-Balkani tal-Punent, il-Moldova u l-Ġorġja li qed ħarsu lejn l-Ewropa bl-istess sens ta' tama lejn futur komuni. Kif għamlet fit-tkabbir tal-2004 u fl-integrazzjoni tal-Bulgarija, il-Rumanija u l-Kroazja fis-snin ta' wara, l-Ewropa llum ma tistax tħares in-naħa l-oħra. Eżis ħbieb fl-aħħar żewġ deċenni l-Ewropa faċċat sfidi bla preċedent. Imma flimkien irnexxielna nindirizzawhom u nerbuhom. Kien hemm momenti fl-aktar ċirkustanzi diffiċli li kien aktar faċli nirraħula għal rasna. Imma rresistejna. Għaliex fimna li minkejja l-frustrazzjonijiet u l-imperfezzjonijiet tagħha, l-Unjoni Ewropea hija l-aqwa garanzija għalina wkoll. L-effett ta' trasformazzjoni ta' tkabbir tal-Unjoni Ewropea fuq il-ħajja tal-Ewropej għadu jinħassa l-ġurnata tal-lum. Naraw u nħossu f'kull stat membru. Smajna dwar ukoll biż-żgħażagħ li jiena l-gwida ferm li huma kollha llum maqudin magħna llum. Drittijiet għal kull ċittadin, opportunitajiet għal kull persuna mill-kbir għaż-żgħar. Suq wieħed li qed isaħħaħ l-ekonomija, politika ta' koeżjoni li timplementa l-inventar għall-ugwaljanza. Is-sħubija fl-Unjoni Ewropea ma fissritx biex biss liġijiet ġodda fissret ferm aktar minn hekk. L-istess ħin l-għaqda ma tfissirx li kulħadd għandu jkun l-istess. Dik mhux l-Ewropa, aħna kburin bid-differenzi ta' bejnietna, bit-tradizzjonijiet uniċi, bil-kulturi, bil-lingwi, bil-diversità tagħna. L-aħħar 20 sena nistgħu ngħidu li huma prova proprju ta' dan. Pjuttost l-Ewropa tħadda id-differenzi fil-waqt li tassigura li kulħadd ikollu l-istess opportunitajiet. Kulħadd għandu jkollu l-istess ċans, anke jekk l-opinjoni hija differenti. Dik hija s-saħħa tagħna u għalhekk l-misħubija igawdi kulħadd. L-Ewropa bidlet kull stat membru mill-2004, imma bl-istess mod kull stat membru bidel ukoll l-Ewropa. Illum magħna għandna uħud minn dawk l-individwi li kienu strumentali biex pajjiżhom jissieħeb fl-Unjoni Ewropea u li fl-istess ħin għenu biex jibqu dan il-kapitlu straordinarju
fl-istorja tal-Unjoni Ewropea. U allura fisem il-Parlament Ewropew, il-vuċi ta' ċittadini Ewropej li ringrazzjak. Napprezzaw dak kollu li intom għamiltu. Nifhmu ir-responsabilità li aħna writna biex il-ħidma, l-impenn u d-determinazzjoni tagħkom nagħmluha aħna issa lill-ġenerazzjoni li jmiss ta' mexxejja Ewropea. Grazzi. As I mentioned earlier, we have with us here all the young people who appeared in the video who were either born on the 1st of May 2004